Il-problema ta' abbuż mis-sick leave hija waħda reali, iżda l-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi isostni li s-soluzzjoni mhix li l-ħaddiema ma jitħallsux għal benefiċċju tal-Mart jekk ikun jidher li huma stess ikkawżaw il-kundizzjoni tal-Mart. Kurmi kien qiegħed jikkummenta ma' One News dwar dak li kien propost mill-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem. Il-reazzjoni tiegħi li l-MEA għajmu problema reali, ġifiri ħadd ma jista' jgħid il-problema ma teżistix. Problema li qed taffettwa ħafna negozji, speċjalment negozji żgħar li ma jkollhomx ħafna nies impjegati. Il-problema hija soluzzjonijiet li proponi l-MEA li aħna ma naħsbux li huma soluzzjonijiet fattibbli u li faċli tħaddimhom. Naturalment, Kurmi saħaq li hija ħaġa ħażina li wieħed jabbuża mis-sick leave, però tenna li s-soluzzjonijiet mhumiex sempliċi. Imma li tipprova toħloq distinzjoni bejn x'inhu self-inflicted u mhux self-inflicted, jien naħseb f'realtà diffiċli ħafna biex tħaddem dak it-tip ta' soluzzjonijiet. Il-President tal-GRTU Paula Bela tkellem dwar l-istess proposta fil-programm Issues fuq One. Abela saħaq li għandu jkun hemm diskussjoni dwar dawn il-proposti fl-MCSD, iżda qal li hu jemmen li l-istrutturi dwar ix-xogħol għandhom jinżammu. L-istrutturi li għandna tax-xogħol inżommhom għalissa u niddiskutu fuqhom, meta niddiskutu fuqhom ikollna konsensus bejnietna. Ma qabel ikollna konsensus ma naħsibx li huwa taġi tal-ħadd li nibdew xi konfrontazzjoni bejnietna għala pajjiż żgħir u l-konfrontazzjoni bejnietna xi kultant ġibna li niġu competitive. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi għamel ukoll appell lil ħaddiema. Jiena naħseb bħala pajjiż għandna nippruvaw inbidlu l-mentalità tan-nistana li l-ewwel japprezzaw li għandhom impjieg mhux u li mhumiex f'sitwazzjoni ta' nies f'ċertu pajjiżi oħra.